Is-sostenibilità mhijiex biss l-ambjent. F'diskussjoni li saret waqt il-Malta Maritime Summit ma' esperti internazzjonali, ġie nnotat kif it-tibdil fil-klima mhux biss qiegħed jitfa' pressjoni fl-interkonnettività globali tal-industrija marittima, iżda tinħtieġ ukoll azzjoni immedjata sabiex tħares is-sostenibilità ekonomika u soċjali. Intqal li Malta qiegħda timpjega 20,000 ruħ f'setturi li qed jikber u jżid l-importanza tiegħu, mhux biss fuq livell nazzjonali iżda anke Ewropew. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li dan is-summit jixgħet il-fiduċja li għandhom l-aqwa stakeholders u operaturi barranin li jinvestu f'Malta. Qal li statistikament Malta klassifikat fl-ewwel post f'dan is-settur fl-Unjoni Ewropea u s-sitt post minn madwar id-dinja kollha. Qal li l-Gvern ser ikompli jaħdem għal soluzzjonijiet leġislattivi effiċjenti fis-settur billi jippremja lil min jagħmel użu minn ekonomija ħadra f'din it-tranzizzjoni ekoloġika illi qed twassal għal ħolqien ta' opportunitajiet ġodda fl-innovazzjoni, ir-riċerka u aktar opportunitajiet ta' xogħol fis-settur marittimu. Sabiex jintlaħaq dan il-għan, il-Ministru temm jgħid li pajjiżna fi żmien li ġej se jaħdem fuq miżuri ambizzjużi iżda prattiċi li jibbilanċjaw il-vijabilità ekonomika tas-settur.